L-erba' beda jinstema' fil-qorti l-mandat ta' inibizzjoni miftuħ mill-Partit Nazzjonalista kontra l-ħaddiema tal-PBS u l-Awtorità tax-Xandir b'rabta ma' spots li informaw dwar il-miżuri tal-Baġit 2025. Dan minkejja li l-istess spots informattivi diġà xandru mill-Partit Nazzjonalista nnifsu fuq il-midja tiegħu, iżda ma jridx li joħorġu fuq ix-Xandir nazzjonali. Avolja xandru kull sena biex in-nies jifhmu aktar kif se jibbenefikaw mill-miżuri, imħabbrin fl-aktar proċess parlamentari importanti għal-Gvern matul is-sena. F'din il-kawża l-Kap Bernard Grech qabbat lill-avukat ta' żmien Gonzi PN, Paolo Borch Oliver, biex fil-qorti attakka lix-Xandir Nazzjonali li argumenta li dan il-mandat għandu jittieħed f'kuntest ta' azzjonijiet passati u li l-kontenut ta' dawn l-spots kien joħloq żbilanċ. Fit-tweġiba tagħhom iżda l-avukati fisem il-PBS qalu li l-spots kienu minnhom infushom ta' natura informattiva u li bl-ebda mod ma kienu jiksru l-obbligi kostituzzjonali tal-PBS jew huma kontroversjali politikament. Għaldaqstant argumentaw li l-mandat imressaq mill-PN u wieħed bla bażi legali u bismossa strateġika biex jitwaqfu l-spots tal-Baġit, anke jekk il-Partit Nazzjonalista seta' talab rimedju lill-Awtorità tax-Xandir. Il-kawża li qed titlob li ħaddiema tal-PBS jiġu kundannati l-ħabs minħabba disprezz lejn il-qorti ġiet differita għal provi tal-istess Partit Nazzjonalista.